Il-programm tagħna jkompli hawnhekk The Entertainers, l-aqwa spettaklu is-sibt filgħaxija grazzi għalik li int qiegħed tissegwi dan il-programm. Ovvjament bħalma tafu programm illum ippakjat bħalma jkollna s-soltu issa imiss it-Travelers li ġew iżuruna wkoll f'din is-serata hawnhekk għand il-Chris u l-Clayton nilqakom. Kif intom? Kellkom ġimgħa tajba? Tajba ħafna. Għax intom dejjem għaddejjin, u x'vera, Dejjem għaddejjin. The Travelers naf li ħafna minnkom titpaxxew b'dik li għal-mużika tagħhom u naħseb l-element prinċipali ta' dan kollu huwa għaliex The Travelers ikadaw propju bil-Malti. U allura aħna ingawdu nitpaxxew il-nisimgħu din is-soffa kanzunetti bil-Malti li ħu ta' ċertu livell. Chris, xi tgħidli fuq dan? Ovvjament bħal ma wieħed jista' jimmaġina naħseb ikun hemm ħinijiet twal. Żgur ta' studju, ta' xogħol, u min se jagħmel xiex, wakkux dik tajba u dik le. Min jopponi l-iktar rajt mit-tim kollu? Ifimni, Mux jgħataw jisolom, Clayton għan titħaq, mux jintu? Nasab Clayton il-kwit naħseb, mux vera. Imma min juhu r-rowlek, min juhu il-row special, isma daqsek di. Le, aħna fil-verità niprofaw naqsmu x-xogħol. Tivvutaw, Għankun diplomatiku hawnhekk. Għaxin kalli għabżu fuq, jew ċempru li għal-programm Nafu li għandkom single oħra ġdida wara s-suċċess ta' single li kontu għadkom ħerxtu, anka l-video verament, video ħelu, li kullħat baqa jsemmi. Issa għanna kanzunet oħra blisem ta' Ilkoll Flimkien. Kif nibted din, Chris? Xaġa... Għansaqsi Clayton, issa u kol ta' sen ndul fuq għek. Xaġa partikolari fuq dis song hija li għandha biċċiet mill-lirika hija poezija jekk ta' Oliver Frigieri, ġifieri għandha dik xaġa forsi li mhux soltu nisimgħu daqstant f'kanzunetta minn tagħna speċjalment. Ekku. U l-messaġġ huwa wieħed ħelu ħafna, ovvjament, messaġġ li juri li wieħed jiġi affaċċjat minn ħafna challenges fil-ħajja u m'għandux jibża Imma l-koll Flimkien, ovvjament nistgħu nagħmlu xi ħaġa vera. X'kien ir-rwol tiegħek hekk, Clayton, f'din mużikali jew nkella il-kliem minimu jew kollha iskom tagħmlu kollox biex niftehmu. F'messaġġ aħna is-songs jinkitbu mill-gitarrist tagħna li huwa songwriter u jikteb anke li jismu Andrew. Insalmu l-Andrew minn hawnhekk. Mbagħad is-saġġ bħala idejat ta' video hekk is-soltu jiġu diskutu. Imma bħalma nafu l-kor hija l-kanzunetta, il-kanzunetti hija l-kor ta' dan kollu. Aħna llum għandna xorti sa nsegwu dan il-video, jiena ħankun sinċir il-video għaddi ma rajtux, vada ħankun qed insegwi issa magħkom ukoll, daw kollha qegħdin isegwu. Din hija s-song ta' The Travelers fil-waqt li ningrazzja l-Chris u l-Clayton tal-li oġobkom ukoll tingħaqdu magħna. Ovvjament ħanintaqgħu ukoll aktar tarti parti mill-album dan? Ija, infatti nixtieq nieħu spunt żgħir fis-6 ta' April ħankunu qed inniedu l-album jismu L-Juni fis-Silġ. Il-Juni fis-Silġ, x'isem dak, proset. Hemmhekk qegħdin naraw grazzi għall-direzzjoni. Ekku. Xi ġmiel, proset, Vera proset. Grazzi ħafna. Ħajsir ġewwa Dipelis Theatre raħal ġdid. Okay. Għandhom is-songs kollha. U sa jkollkom kunċert hemmhekk. Ovvjament kemm dawk il-li. Żgur sa jkun hemm konkurrenza, nista' nanteċipa jiena minn hawnhekk. Grazzi ħafna Chris, grazzi ħafna Clayton. Insegwu Ilkoll Flimkien.
sanajtu biex naħarbu minn ġewwa wiet xemmu ser iżomna lanqas ta' nixkien niġġieldu kontra r-riq il-juni fissilx minn ben l-irmi jekk tifhem xedu l-kikeb qamartu lill-lejl taraf minn fedela isħab fejn sejjer fejn terfes kull mogħdija terraq kull imkien tkellem il-kull ħejqa li tikber fil-ħolqien għodas fil-tra kollha u tmiss il-oċean titla' kull muntanja u titfi kull vulkan tifhem il-kull siġra u tkellem il-kull fjur tarot ma' kull dundu tqum ma' kull asfur il-koll flimkien sanajtu biex naħarbu minn ġewwa wiet xemmu ser iżomna lanqas ta' nixkien niġġieldu kontra r-riq il-juni fissilx minn belli rmit il-koll flimkien sanajtu biex naħarbu minn ġewwa wiet xemmu ser iżomna lanqas ta' nixkien niġġieldu kontra r-riq il-juni fissilx minn belli rmit u taf kull alfabet toqgħod kull teorema żarma kull kunċett jekk toxob kull bissima toqrob kull uġieħ taf toq il-klim kollu issib is-sens li fih jekk taf kif kien il-bidu kif se jkun itmiem taf kull fuq kull isfel kull wara kull quddiem il-ħajja mistoqsija miġbura fil-falix bissillek pożija jekk kien ma tweġibi il-koll flimkien sanajtu biex naħarbu minn ġewwa wiet xemmu ser iżomna lanqas ta' nixkien niġġieldu kontra r-riq il-juni fissilx minn belli rmit il-koll flimkien sanajtu biex naħarbu minn ġewwa wiet xemmu ser iżomna lanqas ta' nixkien niġġieldu kontra r-riq il-juni fissilx minn belli rmit ser iżomna lanqas ta' nixkien niġġieldu kontra r-riq il-juni fissilx minn belli rmit il-koll flimkien sanajtu biex naħarbu minn ġewwa wiet xemmu ser iżomna lanqas ta' nixkien niġġieldu kontra r-riq il-juni fissilx minn belli rmit